Fir-raba' anniversarju mill-bidu l-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna, Malta sostniet l-importanza ta' kollaborazzjoni diplomatika kontinwa mill-Unjoni Ewropea mal-imsieħba internazzjonali e kif komplet tappoġġja il-ħidma li għaddejja lejn paċi sħiħa u sostenibbli għal poplu Ukren. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge fil-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea li ddiskuta l-impenn biex tiżdied il-pressjoni fuq Russja e kif komplet bl-attakk militari fl-Ukrajna. Intqal li huwa essenzjali li jkun hemm komunikazzjoni koordinata u aktar kollaborazzjoni internazzjonali biex tkun protetta l-Ukrajna u tiġi żgurata l-għaqda u reżiljenza demokratika tal-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Prim Ministru wkoll appella għal tnaqqis fl-eskalazzjoni fil-Lvant Nofsani filwaqt li esprima tħassib dwar żviluppi riċenti fl-amministrazzjoni tal-art li qed iżidu l-instabilità u jeddu il-prospetti tas-soluzzjoni ta' żewġ stati. Irrefera wkoll għat-twettiq tal-pjan ta' paċi għal Gaza fejn nota l-insistenza tal-Ħamas li ma ċċedix l-armi tagħha hi ostaklu sinifikanti biex javvanzaw l-isforzi ta' rikostruzzjoni u biex tkompli tiżdied l-għajnuna umanitarja.